Radio 101 jiprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. Roundtable Conference prezentat il-rapport taħħa il ta prim ministru Ingliż fid dissa ta' diċembru tal-1955. F'dan il-rapport, barra il-konklużjonijiet li waslet li il-konferenza, emu kol il-ofol ta' xieda li taw il-kapijiet tal-partiti u konfront bejn dawni xieda li minnu il-konferenza ħarġet il-bazi komuni u differenzi taħħom. Dan il-konfront importanti ta' xieda li għamlet il roundtable u tassew komprensif li inħoss li għat li u għaktarx twil għandi nġibu kelma b'kelma. Il-proposti imres għoddimna, jajt il-rapport ta' Roundtable Conference, u rew mizura konsedorevoli ta' bazi komuni bejn il-partiti politiċi u xieda oħra f'Malta. Ix-xieda kollha fissru ruhom favur li jola l-istatus tal-Parlament u l-Gvern Malti billi terġessir allokazzjoni ta' xogħol leġislattiv bejn l-awtoritajiet imperjali u l-Parlament Malti kolla qablu li l għada ta' Knisja Kattolika Rumana f'Malta mandiċ tmur lura. ura Kolla għacċettaw il ħtieġa li il -parlament jib l parlament f'Westminster jibqa' jżomm fil-prattika is-seta finali fid-difiża u l-affarijiet barranin. Terġa ix xieda kollha rrakkomandaw titjib fil-makkinarju amministrattiv u konsultiv tal-Gvern kemm f'Malta kif ukoll f'Londra fl-aħħar il-Gvern Malti lohra u r-rappreżentanti tal-partiti l-oħra u organizzazzjonijiet f'Malta kienu jaqblu fuq l ħtieġa ta' għajnuna kontinwa mir-Renju Unit għall-iżvilupp ekonomiku ta' Malta u biex jikber it titjib ta' servizzi soċjali u l level Malti tal-ħajja. Vdin il-miżura ta' ftejim kienem hemm ma' ċerti differenzi ta' dettal u enfasi. Fuq it assim ta' xogħol leġislattiv, il-Gvern Malti jippropona li d u l-affarijiet barranin u fl-aħħar it-tassazzjoni diretta għandhom jiġu riservati biss u esklusivament l parlament f'Westminster. Soġġetti għal kontinuazzjoni ta' setat superjuri tal-lum tal-Parlament f'Westminster l-affarijiet kolla Il-materji l-oħra kolla għandhom jitmexxew mill-Parlament Malti. Il-Partit Nazzjonalista ta' Malta i-propona illi, meta jispicċa il-perjodu provizorju il-Parlament Malti għandu jkollu seta li jilleġisla fuq kollox fostom id-Difiza u l-Affarijiet Barranin li jkunu soġġetti biss għal żewġ kondizzjonijiet. L-ewwel, Skont il-ftehim ta' flimkien li ġie propost dwar id-difiża u l-affarijiet barranin, il-Gvern tal-Majesta tagħha fir-Renju Unit u l-Gvern Malti għandhom jeżerċitaw responsabilità flimkien f'dawn il-materji. It-tieni, f'każ ta' kwestjoni, l-aħħar deċiżjoni tittieħed mill-Gvern tal majestataxa tagħha. Skont il-proposti tal-Partit Kostituzzjonali Progressiv, l-amla tal-lum tal-gvern f'Malta malta għanda sostanzjalment l-istess. Iżda l-post tal-logotonent gvernatur għandu jitneħħa u minfloku floku jisir dak ta' prim segretarju. Il-gvernatur u mux il-parlament fu Westminster jibqa' jżom id u s-seta li jilleġisla fl-affarijiet tad-defiza u l-affarijiet barranin f'Malta. Dwar l-amministrazzjoni tad difiża u tal-affarijiet barranin f'Malta, il-proposti tal-gvern Malti jimplikaw il-li l-gvernatur ma jibqax ikollu autorità eżekuttiva f'dan il-kamp. Min flok, din tkun titħaddem minn ferra imperjali f'Malta li tkun mamula mir rappreżentant tal-Home Secretary, is segretarju tal-Istat responsabli għall-affarijiet Maltin, rappresentanti ta' dipartimenti oħra tar renju Unit li kollum ferat f'Malta u l-kapijiet ta' servizzi. Il-Partit Nazjonalista ta' Malta propona illi s-seta eżekuttiva ta' fid u l-affarijiet barranin f'Malta għanda fl ħarnet issir ir responsabilità fl-imkien ta' zewċ gvernijiet li jaħdmu f'Malta permezz ta' High Commissioner tar-Renju Unit u f'Londra permezz ta' High Commissioner għal Malta. Taħt il-proposti tagħhom għal riforma provvizorja fil-Kostituzzjoni u skont il-proposti tal-Partit Kostituzzjonali Progressiv, il-Gvernatur jibqa izom autorità leġislattiva u eżekuttiva li tkun soġġetta għal konsultazzjoni mal-Gvern Malti. Kien hemm differenzi dwar l-amla li għandhom jieħdu l-arranġamenti għal konsultazzjoni. Dwar konsultazzjoni f'Malta, il-Gvern Malti jippropona kumitat li fih jipresjedi Ministru Malti. Il-Partit Nazzjonalista ta' Malta der li rrid jissuġġerixxi konsultazzjoni permezz ta' High Commissioner għar-Renju Unit f'Malta u High Commissioner għal-Malta f'Londra jew direttament bejn Ministri tar Renju Unit u Ministri Maltin. Imma, fil perjodu provizorju meta l-gvernatur ikun għandu ir responsabilità għad-difiza u l-affarijiet barranin, u għajkollu jfittex il-parir fuq dawn il-materji minn kunsil konsultiv ġdid li kun konsisti minnu l-Prem Ministru ta' Malta u żewġ Ministri oħra Maltin. Il-Partit Kostituzzjonali Progressiv propona li il-Konsil Privat għandu jispicċa u il-Prim Ministru għandu jenata post fil-Konsil Nominattiv li ismu għandu jimbidel u jisir Konsil tad-Difiza. Dwar konsultazzjoni Flondra il-Gvern Malti propona li għandu jkunem Komitat Konsultiv ta' Ministri b'setat ta' Deċiżjoni. Il-Partit Nazjonalista ta' Malta propona li għandu jkunem korp bħal dan bis-seta li jiddeċidi kwistjonijiet dwar l-allokazzjoni ta' xogħol leġislattiv bejn il-Parlament Malti u l-Parlament tar-Renju Unit. Imma e dan ikun biss fi il-perjodu provvisorju. U l-Partit Kostituzzjonali Progressiv propona li għandu jkunem korp akbar u aktar formali b'setat biex jikkoordina il-politika. Der li minnaħħa ekonomika għal kem kullħat jaqbel fuq l linji ġenerali dwar l-izvilup ekonomiku kien hemm xi differenzi dwar l-iskop finali u l-aktar dwar iż-żmien li kull meħtieġ biex jintlaħaq. L-iskop ekonomiku li fassal l gvern Malti kien li jolli il-level tal-ħajja tal-poplu Malti lejn dak tal-poplu tar renju Unit fi żmien ta' bejn 15 u 20 sena bl-iskop finali ta' parità. Maddana kollu il-Gvern Malti għamela ċara li huwa ma lejn dan l-iskop ekonomiku bħala ħaġa li tkun tfisser parità assoluta immediata ta' livelli ta' pagi maltin, livelli ta' servizzi soċjali u tassazzjoni, ma' dawk li jinsabu fil-Renju Unit. Kemm il-Gvern kif ukoll il ir-rappreżentant tal-General Workers Union ta' Malta li aħna smajna kull wieħed għalih, għamlu enfasi li parità ma kienet blebda mod tfisser egwaljanza fil-pagi tal-ħaddiema Maltin u Ingliżi. Parità għal partit Laborista u għal General Workers Union tfisser livelli xorta tal-ħajja billi jitqisu il kondizzjonijiet lokali f'Malta. Il-Partit Nazzjonalista ta' Malta u l-Partit Kostituzzjonali Progressiv ikkritikaw mill-lat ta' prinċipju u prattikabilità l-iskop ta' parità ta' pagi, servizzi soċjali u tassazzjoni ma' dawk li jem fil-Renju Unit kif huma kienu femu fid dawl tal-program partit la' ta' Malti fl -le elezzjoniet Maltin ta' frar tal-1955. L-iskop ekonomiku tal-Partit Nazjonalista ta' Malta ġimist ar li ju Viabilità skont il-kondizzjonijiet maltin u mux livell artificiali li irrit jinkiseb f'perjodu żmien iffissat minn qabel. Il-Partit Nazzjonalista ta' Malta propona li il-viabilità għandha tinkiseb permetz ta' serje ta' pianijiet menunin minn Grants mit-Teżor tar-Renju Unit li għandhom -um ikunu trattati bħas-soltu bejn iż-żewġ gvernijiet ma jkunux lesti biex jajdu minn qabel meta tkun tista tinkiseb il-vijabilita. Iżda u ma jkollum tama għawija li il-sucċess ta' meta tintlaħaq ikun jider fitċar. Fl-ħarnet kienem differenzi iktar importanti fl-atteġġament bejn il-partiti f'Malta malta dwar il-xorta ta' assoċjazzjoni eqreb li huma il-koll sostnew li il-proposti taħħom ikunu maħsuba biex jiksbu. Il-Gvern Malti għamel enfasi li il-proposti tiegħu kienu maħsuba biex iżommu u jissaxhu ir responsabilità tal-Parlament Malti għal materji bħalma huma Ektisja Kattolika Romana, l-edukazzjoni reliġjuża u l-ħajja tal-familja li kun kontra kull intħil f-din ir-responsabilità u li ju kien ta' assigurazzjonijiet kategoriċi dwar dan l-autoritajiet ta' Knisja Kattolika Rumana f'Malta u l, -l vatikan U għahada kontra l-kritiki tal-Partit Nazjonalista ta' Malta u tal-Partit Kostituzzjonali Progressiv li kienu jopponu b'għawa kull għamla ta' assoċjazzjoni eqreb li tinvolvi l-assorbiment ta' istituzzjonijiet politiċi, soċjali, u ekonomiċi Maltin f'dawk tar-Renju Unit. B'mod partikolari dawn il-partiti għalu li huma kienu li zommu bla il fidi u l-istituzzjonijiet ta' Knisja Kattolika Romana f'Malta. U kritikaw ħafna l proposti tal-Gvern Malti fuq il-bażi li dawn imorru kontra ix-xewqad veri tal-poplu Malti. Il-Gvern Malti ċaħat li il-proposti tijaw kellhom xi interpretazzjoni bħal din u għal li kien jopponi b'awwa laqda ta' Malta ma' Renju Unit f'dan is-sens. Barra minn dawn id-differenzi kien jiderċar li hemm nuqqas kbir u profond dwar l-status finali tal-Kostituzzjoni li Malta għandha tikseb u dwar il-natura tal-ħolqa kostituzzjonali li għanda taqqat l-Malta mar-Renju Unit. Kemm il-gvern Malti u kemm il-Partit Nazjonalista ta' Malta għamlu għacħara li fil-fema taħħum il-proposti limitati tal-Partit Kostituzzjonali Progressiv li kienu diretti aktar lejn titjib fil-kostituzzjoni tal-lum u l-amministrazzjoni ta' affarijiet Maltin f'Malta u f'Londra u li ma jinvolvu l-ebda bidla fl-status kostituzzjonali tal-lum ta' Malta ma kienux bizzejet. Skont ma jidrilom huma dawn il-proposti ma jaslux bizzejet biex jissodisfaw ix-xewqa tal-poplu Malti għal-progress mill istatus tijaw ta' issa. Għalek kienet essenzjali li tiġi deċiża mill-ewwel in-natura tal-istatus finali li għandu jintlaħa. Il-Partit Nazzjonalista ta' Malta ba' jsostni li l-poplu Malti ma setax iċedi id-dritt tiegħu li ma jista' iċedi għadd għal self-determination u li l-aspirazzjonijiet tal-opinjoni żviluppata Maltija kienu favur status ta' indipendenza. Il-Partit Nazjonalista ta' Malta għale k'ne' jis it-tri normali għall-autonomija fil-Commonwealth bħala l-aħjar triq għall-progress akbar. Imma fem, li l-iskop li dan l-axar inkiseb minn Silon ma setax jinkiseb għal kollox minn Malta. Aħna femna li huma kienu jaqblu li fi ċirkostanzi speċjali ta' Malta li il-futur taħħa jiddependi tant mill-infiq tad difiza l-skop finali ta' indipendenza sħiħa ma jistax jintlaħaq fil-futur prefedibli. U li kellum f'moħħom dan meta faslu il-proposti tagħhom għall-istatus finali ta' Malta. U ma oponew bis sħiħ minn ħafna lati il-proposti tal-gvern Malti li Malta għanda tiġi rappresentata f'Westminster. L-aktar kritiki importanti taħħom kienu li fil-fema taħħom din il-proposta ma kienieċ tissodisfa sodisfa xewqa tal-poplu malti għal indipendenza akbar. Billi l-Partijt Laborista Malti kien ħareġ b'din il-proposta fil-programm tiegħu fl-elezzjonijiet ta' frar sempliċement bħala alternativa għal self-determination. U li din ma kienieċ tista' tkun soluzzjoni permanenti jew sodisfaċenti u li din kienet bil-fors involvi jek mux l-assorbiment sħiħ taħħom id-dominazzjoni tal-liġijiet u istituzzjonijiet maltin minn dawk tar renju Unit. Il-Partit Nazjonalista ta' Malta għalek jibqa jopponi il-rappresentanza f'Westminster Westminster ikun xikun il-rizultat tal-konferenza. Fil-fema taħħom, id-drittijiet u l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti u l-armonija ta' relazzjonijiet għalli ġej bejn ir renju Unito u Malta jistaw ikunu garantiti biss billi jintlaqaw il-proposti fuq il-linji di il-Partit Nazjonalista stess kien ressa. minnaħal l oħra il-proposti tal-Gvern Malti kien fihom rappreżentanza f'Westminster bħala il-karatteristika prinċipali tagħhom u tres u bil-fema li kienu ta' bilħaq jissodisfaw il-ħtiġijiet tal-għada unika ta' Malta. B'mod partikolari u ma' il il l-proposti tagħhom arfu li l-indipendenza ma' kienieċ fini li tista' tentlaħa. U li l-Parlament ta' Westminster ikollu jżomm għal żmien indefinit kontroll fuq id-difiża u affarijiet barranin kif ukoll ikollu setat superjuri f'kull kamp il-proposti taħħom kienu għal-daqstand li jgħatu l-Maltin l opportunità li jihdu sem fu Westminster f'diskussjonijiet parlamentari u deċiżjonijiet fuq dawn il-materi. U bekk jitqisu l-aspirazzjonijiet politiċi leġittimi taħħom u juru biċċar l-egwaljanza tal-istatus u r-responsabilitajiet taħħom ma dawk tal-poplu Britanniku. Waqt li il-Partit Nazjonalista ta' Malta kien tal-fema li rappresentanza f'Westminster ma kienx skont rrida tal-poplu Malti u ma tissodisfax l-aspirazzjonijiet tal-fema sviluppata Maltija għal status indipendenti, il-gvern Malti sostna li għal poplu Malti li ifisser reda tiegħu dwar rappresentanza f'Westminster tkun għat veru ta' self-determination. Fil-proposti tiegħu, il-Partit Nazzjonalista li xorta waħda fem li l-Parlament f'Westminster bil-fors ikollu l-axar kelma fa' ta' difiza u barranin, argumenta li r-riżultat ikun ta' iktar u muxin asinkwiet bejn iż-żewġ gvernijiet u popli u ma joħloqx atmosfera tajba ta' kooperazzjoni għal svilupp ekonomiku. Il-Gvern Malti sostna li il-proposti tijaw għal taqsim ta' setat legislativi bejn il-Parlament fu u l-Parlament Malti u l-assigurazzjoniet li taw fuq kustjonijiet religjużi neħħew għal kollox kull biza tal-Maltin. U argumenta li għal kontrarju il-prezenza ta' rappresentanti Maltin fil-Parlament fu li kunu jistaw jiġbdu l-attenzjoni għall-interessi u t-wemmin tal-poplu malti, tifforma protezzjoni li bħalissa ma teżistix. Fl-axarnet, il-gvern malti sostna li il-proposti tijaw kienu ifissru sewa ir rieda tal-poplu malti, la ġew imresqa minn rappresentanti tal-poplu malti eletti volontarjament b ta' voti fl-elezzjoni ġenerali li saret milux. Madankollu kollu u għakellu xsib biex jevita kull argument li et imponi is soluzzjoni tijaw fuq il-poplu malti li irressa il-kwistjoni għal referendum fi zmin Round Roundtable Conference għala volja l-kapijiet servizzi kienu xedu u d illi -li l-importanza strategika ta' Malta ma kienitx naqset u li għalek l spisa t divisa f'Malta malta ma kienx ser tonqos, Ir-rekmandat, bis sens prattiku ta' politiċi li kienu, id ingilterra u Malta flimkien kellum jamlu sforz ne kwota a concerted drive biex Malta -provdi t provdi għali janifissa tħuli hor li jamel tajjeb jekk ton os l-spiza ta' d-divisa u li jista' dejjem jgħin biex jinħolqu u jikbru is servizzi soċjali meħtieġa u, -u, -so -u jolli dejjem aktar l-istandard tal-Maltin li kien jeħtieġilhom -ji -um jirsistu huma b'xogħolhom. -um. Din it-triq qalet il-konferenza għat li l-Ingilterra kella tagħti għal ċertu numru ta' snin għajnuna sostanzjali b'somma minima li kellha tiġi iffissata minnu Kienet tri ebsa u twila. Narżani kwota long and arduous. Il-konferenza dikjarat ruħa favur dik il-forma ta' integration li tħalli fidejn il-parlament malti is-seta il li l farijiet lokali, l sejħa domestic affairs, u b'mod partikolari f'dak li kollu xaqsam -xa mal-pozizjoni ta' knisja, l-edukazzjoni u l-familja. particularly on such matters as the position of the church education and family life Il parlament inglise observat el conferenza had no desire to intervene in such fields and following its long-standing tradition would not intervene in malconferenza Conferenza, Dutch menhaba lover overriding powers dal parlament English, li din id-dikjarazzjoni ta' intenzjoni tiħu l-forma ta' garanzija kostituzzjonali. Il-Maltin, ir-rekomandat il il-konferenza, kellom jiġu motija id-dritt illi jkollhom il-reprezentanti taħħum, ma' semmeċ kemm fil-House of Commons li jiġu eletti minnum. Id-djarkija, iġifiri, zewġ gvernijiet, wieħed imperjali u li Malti, li kienu jiprovdu iż żewġ kostituzzjonijiet tal-1921 u tal-1947 kella tiġi abolita. Il-konferenza proponiet autorità oħra responsabli għad difiza u għal politika barranija. għall ewwel kellu jiħu ondra ir responsabilità ta' Malta is segretarju tal-Home Office li kollu rappresentant u staff f'pajjiżna li iħadmu id-deċizjonijiet tal-Gvern tal-Reġina dwar id-Difiza il u il-Politika Barranija. Ġew proposti kol, u koll Konsil tal-Difiza u żewġ Komitati. Il-Konsil tal-Difiza ikon taħt il-Gvernatur u ikollu fih il prim ministru ta' Malta, rappresentanti tal-Gvern Ingliż u l-kapijiet ta' servizzi. Wieħed mill komitati jiltaqa f'Malta u liħor flondra. L-iskop taħħom ikun illi l-Maltin u l-Ingliżi konsultaw lil xulxin. L-ebda wieħed minn dawn it-tlet kumitati ma jkollu seta' eżekuttiva imma tlieta jservu biex jikkoordinaw id-deċiżjonijiet li jittieħdu dwar id-difiża u l-politika barranija. Ir-roundtable conference fl-aħħar nett illi. Il-bidla kostituzzjonali u ekonomika ta' l l’integration kellha ssir biss jekk il-poplu Malti juri bmod ċar u zgur, nikwota, clearly and unmistakably li irida. U għonek, zis-semmeja fum ir rakkontana l-lum. Nifakarkom li qed semmaw Rajt Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin Recording Engineer John Bruno. Ari Manuel Kauki.